Il-poplu Malti Għawċi ilu jimsa jiddibatt l-emenda proposta mill-gvern, emenda li qed tkun meqjusa bħala waħda li se tiftaħ il-bieb għall-abort f'pajjiżna. Minkejja dan il-Kummissarju għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità qed tgħid li l-Kummissjoni li tmexxi m'għandix pożizzjoni dwar dan is-suġġett. Bħala kummissarju tkellim fuq livell personali unżomm ma dak li diġà tkellimt. Grazzi. CRPD mhux se tieħu ġifier pożizzjoni dwar dan. Le, CRPD mhux qed tieħu pożizzjoni. Dan minkejja li mill-inqas 5 aqdiet li jirrappreżentaw persuni b'diżabilità ħarġu jappoġġjaw il-pożizzjoni tal-esperti dwar din l-emenda. Is-CRPD ma ħaditx pożizzjoni dwar l-emenda u ma jidhirlix li kien hemm maqdiet li tkellmu fuqha, ġifieri forsi individwi imma aħna għandna ħadd ma ġie jitkellem dwar li CRPD għandha tieħu xi pożizzjoni jew le. L-għaqdiet Gozo Aid for the Visually Impaired, Gozo Association for the Deaf, Malta Federation of Organizations for Persons with Disability, il-Muscular Dystrophy Group u National Parent Society of Persons with Disability kollha ħarġu kontra l-mod kif din l-emenda ġiet miktuba. Abbosta liġi li bih il-Prim Ministru Roberta Bela qed jikser il-kelma li tali l-poplu Malti Għawċi meta f'Jannar tas-sena 2020 stqarr li ma kienx se jintroduċi l-abort f'pajjiżna.